Fil-waqt li fil-qrati, fil-Parlament u fl-iskejjel, fuq il-medja u fil-kodba u l-gazzetti, niltaqgħu mal-Malti Standard, ir-realtà fl-irħula u djar tagħna hija differenti, billi bosta minna jitkellmu b'varjetajiet tal-Malti magħrufa bħala djaletti. Fir-rokna li jmiss se nagħtu ħarsa lejn djalett partikolari, dak taż-Żejtun, flimkien ma' Ruben Farrugia u Emanuel Bsajla. Id-djalett Żejtuni l-ewwel nett jien naraf. Jekk xi ħadd jitkellem u jkun miż-Żejtun, tarfu. Hemm min jgħid li hemm tar-raħal ta' fuq, tar-raħal t'isfel, missieri ma kienx jaqbel magħha dit-teorija u ma kienx jaqbel magħha x'jgħidlek li Żejtuni mir-raħal ta' fuq u Żejtuni mir-raħal t'isfel ħatarfu dejjem għaliex aħna nitkellmu bl-imbierka tu. Għandna it-tu u lu. Lu intuwa ħafna poter lu, il-vokali hu. U għandna le, dik li biex niftehmu tajda ta' mater, dik le, aħna ndaħluha tista' tgħid fl-aħħar ta' kull kelma. Tieqe, bibe, furkette, dik le, dik kif tajda mill-ewwel li tinduna li dak huwa bniedem li ġej miż-Żejtun. U għandek lu. Eżempju, ballon, tewt, ħewt, burma, lu tinbidel għal ħafna drabi fil-forma tagħha u maħtufa u twila u mibdula taħsibha o. Ġifieri ż-Żejtuni dawk nemmen li huma l-iktar żewġ karatteristiċi illi minn hemm tarfu bniedem, ma ngħidux ommi, ngħidu ummi, ma ngħidux ħajt, ngħidu ħejt. Għandek lu u għandek le huma b'saħħithom immens. Il-karatteristiċi ewlenin fid-djalett Żejtuni bħal kull djalett ieħor f'Malta u f'Għawdex jinsab fil-vokali. Ġifieri iż-Żejtuni juża numru ta' vokali li ma jinsabux fil-Malti jew l-istess vokali li jinsabu fil-Malti jiġu użati b'mod differenti. Apparti dan għandu tip ta' grammatika li hija xi kultant differenti wkoll, sens minflok mhuwiex ġeneralment jgħidu mijux jew minflok mhumiex jgħidu mihomx. Eżempju aħna intom tgħidula tajra tal-karti, aħna dik ngħidula manuċċa. Jekk ngħidlek tikkette hawn min jifhem illi jew it-tikketta li jkollok mal-flok, jew dak għandu tikketta għal min. Ġifieri qiegħed bit-tikketta miegħu. Aħna lejna meta ngħidu tikkette daka hija il-bottle opener. Dik hija li nużaw fiż-Żejtun. Jekk eżempju ngħidu steringe hawn min jgħidilha żbandola hawn min jgħidilha wadab, aħna ngħidula steringa. Steringa hija fera ta' siġra, forma ta' waj, tagħmilha l-lakstu. Fiż-Żejtuni jidilli biss li tintuża bħala steringa. Mbagħad għandek eżempju jekk ngħidu il-ħajt tal-ġebel, dukna ma ngħidulux ħajt aħna, dok ngħidulu ħejt. Imma il-ħajt li tħid bih, dok ngħidulu ħajt. Ġifieri l-istess kelma li bl-istandard hija ħajt, għal tal-ġebel ngħidulu ħejt. U għal li tħid ngħidulu ħajt. Bħalma għandek eżempju soru. Soru ngħidu għal sister, ngħidu la suru, maħtufa, suru. U xi ħaġa li saret fuq in-nar, ngħidu dik suret, sura, suret, ġifieri hemm differenti. Waħda u mkaxkra u l-oħra u maħtufa, l-istess kelma soru u saru il-borma, l-affarijiet ta' fuq in-nar saru, ġifieri nużaw l-istess kelma ma biex narfuha aħna waħda eżempju naħfuha jew l-oħra nibdluha l-vokali. Hemm dawn l-affarijiet illi huma jien nemmen li kull pajjiż għandu id-djaletti tiegħu. Imma minn hemm tinduna Żejtuni għax jekk ngħidlek ħejt ftit naħseb hawn postijiet illi għall-ħajt tal-ġebel jgħidulu ħejt. Id-djalett Żejtuni ma joffrix iktar jew inqas sfidi minn djaletti oħrajn. Għadastant biex tkun tista' ssir riċerka
għandna bżonn li jkollna idea aktar ġenerali ta' xi konsisti eżatt id-dialett Żejtuni għaliex jingħad li fl-istess raħal żewġ varjetajiet, żewġ tipi ta' dialetti jiġifieri differenti. U hemm il-problema wkoll li m'għadikx issib daqstant nies li jitkellmu b'dan id-dialett fl-istess raħal minħabba l-fatt li ġenerazzjoni żagħżugħa speċjalment m'għadix titkellem b'dan id-dialett. Il-Kunsill Lokali taż-Żejtun ilu issa, ilu mhux ħażin, neda kompetizzjoni letterarja għal min jikteb biż-Żejtuni. Tagħmel rakkont inti, ikun fuq ix-trit inti, imma tiktbu bid-dialett Żejtuni. U dan sforz biex kemm jista' jkun jibqa' ħaj. Missieru kollha għamel ġabra ta' anadotti minn ħajtu, bisfortunatament sal-lum għadu darna il-ktib għadu ma ġiex ippubblikat. Huwa miktub kollu kemm hu bid-dialett, inkluż in-narrattiva ġifieri, għax l-ewwel tentattiv missieri kien għamlu fl-aħħar edizzjoni tal-Baħar Rasub Jibsa fejn kien għamel id-dialogar bid-dialett peress li s-sajjieda xlukkajri għandhom tista' tgħid l-istess dialett taż-Żejtuni u Marsa Xlok ħareġ miż-Żejtun u s-sajjieda li kien isemmi missieri fil-ktieb il-Baħar Rasub Jibsa ġejjin miż-Żejtun. Allura dialett għamlu biż-Żejtuni. Dik kienet l-ewwel esperiment li naħseb li kien intlaqa' tajjeb. Fit-tielet edizzjoni, ġifieri fl-ewwel żewġ edizzjonijiet id-dialogar huwa miktub bil-Malti Standard u naħseb illi dak l-esperiment irnexxa tajjeb. U mbagħad iġġabar 32 anedottu li għadda u personali minn ħajtu u kiteb kollox kemm hu biż-Żejtuni. Nixtieq li xi darba nsib il-ħin kif kont wettu meta kien għadu ħaj illi dan il-ktieb fl-aħħar nippubblikawh għax għandek patrimonju. U stess kien irrekordjah ġifieri iż-Żejtuni ta' dawk il-32 novella għadu preservat, għadu għalkemm għadu ma ġiex ippubblikat, la jkun ippubblikat ukoll li tista' tisma' inti lilu stess jitkellem biż-Żejtuni kif tatulu ommu, għax hu hekk kien jgħid, kif tatulu ommu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.